Departiment tas-Saħħa qiegħed fil-proċess u ilna dejjin għal dawn l-aħħar sentejn illi nżidu aktar servizzi fil-komunità. Jiġifieri illi dawk is-servizzi li sa issa jew sa ftit snin ilu kienu jingħataw biss fl-istwarijiet tagħna, kemm jista' jkun noħorġuhom mill-istwarijiet u nagħtuhom fil-bliet u fl-irħula madwar Malta għawdex kollu. Biex jiġri hekk irridu nagħmlu żewġ affarijiet. L-ewwel nies bdejna nagħmluh irridu nirranġaw iċ-ċentri tas-saħħa u l-bereċ għax ma' Malta għawdex għandna fuq minn 50 berġa. Għajdin nirranġaw l-bereċ ta' Malta għawdex kollha, nsabħuhom, nkabruhom, nagħmluhom bl-arja kondizzjonata, ndaħlu l-equipment ġdid, nagħmluhom kif għandhom ikunu. Imma mbagħad apparti l-infrastruttura fiżika, jridu jkollna aktar ħaddiema, aktar professjonisti li qegħdin jaħdmu fil-komunità. Wara qegħdin inżidu n-numru ta' professjonisti li jaħdmu fil-komunità biex nagħtu aktar servizzi, mhux biss is-servizz tradizzjonali tan-nurse u tat-tabib, imma anke speech language pathology, podiatry, hemm ċentri minnhom qed nieħdu d-demm ġo fihom fir-raħal stess, u servizzi speċjalizzati inkluż servizz tas-saħħa mentali. F'pajjiżna għandna sistema li taħdem, kienet bdejt taħt amministrazzjoni preċedenti u aħna saħħaħniha, fejn pazjenti li għandhom mard kroniku u li huma titolati għal mediċini minn aħlas jistgħu jagħżlu spiżjar fil-belt u raħal tagħhom u jiġbru l-mediċini minn hemmhekk. Aħna bħala gvern daħħalna f'dawn l-aħħar li darba snin sistema fejn hekk inti għandek il fuq minn 70 sena jew għandek problema ta' mobilità, dawk il-mediċini imwaslulhom lok saħan sidra fid-dar tiegħek stess u għandna mijiet il fuq minn 1000 pazjenti li jagħmel użu minn din is-sistema. Issa mis-sena li ġejja nkunu qegħdin nestendu din is-sistema għal dawk il-persuni li għandhom il fuq minn 70 sena biex mhux biss ikunu jistgħu waslulhom il-mediċini li s-soltu jiġru mill-ispiżerija tal-għasla tagħhom, fid-dar tagħhom, imma anke jekk ikun hemm bżonn xi oġġetti li huma kbar, pereżempju hemm min juża l-boros tal-Musrana, dawk ikunu ġo kaxa xbar illi sessa kienu ikunu li jmorru jiġbruhom huma, għan waslulhom mid-dar, hemm min jieħu xi forma ta' nutrition speċjalizzat, affarijiet ġo flixken, dawk illi sessa kienu jinġabru mill-ispiżerija tal-gvern. Mis-sena d-dieħla ħajkun hemm possibilità għall-minu l fuq minn 70 sena illi dak ukoll jitwassulu fid-dar tiegħu. Aħna qegħdin jindejjem nenfasizzaw aktar u ndaħlu aktar innovazzjoni u teknoloġija fis-sistema tas-saħħa tagħna, jfisser li qed indaħlu robotika fi suwalet l-operazzjonijiet, ndaħlu robotika fis-sistemi ta' kif jitqasmu l-mediċini fl-isparijiet tagħna, qed indaħlu sistemi fejn testijiet jistgħu jsiru saħan sidra fid-dar tal-persuna nnifsu. U allura qegħdin indaħlu aktar sistemi li jagħmlu x-xogħol iżjed faċli anke għall-professjonisti tagħna. Madana kollu tant qegħdin inżidu servizzi, tant qegħdin nagħmlu aktar innovazzjonijiet ndaħlu affarijiet ġodda li dejjem ikollna bżonn aktar nurses, aktar tobba, aktar nispeċjalizzati biex ikomplijatu dan is-servizz. F'dawn il-ġranet ħabbarna numru ġodda ta' tobba, tajna liċenzja lil 106 tabib, tajna liċenzja lil 5 dentisti ġodda u din il-ġimgħa ħabbarna illi Malta għandha l-ikbar rata ta' żieda f'nurses li jiggradwaw fl-Unjoni Ewropea kollha. Ġifieri aktar 10 snin ilu kienu gradwaw mal 50 nurse. Illum din is-sena ħajkunu gradwaw kważi 180 nurse. U da jfisser illi ħajkun aktar professjonisti li jagħmlu aktar xogħol, jkunu nistgħu nkomplu naqtaw il-waiting list u nżidu servizzi fil-komunità u fl-isparijiet tagħna.